tal-ħodu kombinazzjoni rajt xi ħaġa li qal il-Papa Franġisku. Qal hekk sentenza waħda. Qal iż-żwieġ wieħed mill-ikbar rigali li Alla ta' lill-bniedem. And I see you smile. You know that you're my everything. Life of the party, as you dance around. Matul dawn id-disa snin gbirtu. Gbirtu, esperjenzajtu il-ħajja flimkien. Però l-ikbar esperjenza tagħkom kienet li għaraftu is-sabiħ li għandkom xulxin. Jien kif, nkollilek Georgette, Marti, unwedek nżomm ruki fil-ilek, rispettaj fil-ħażin, fil-Marti fis-saħħa. U li nħobbek u nrispettak u l-ħajti kwalla. Kif hu dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħi lek, bisem tal-qisjej tal-event tal-Ispirtu Santu.